Celebrities for Kids jew aħjar CFK hija għaqda non-governattiva ġdida li biħsieba tagħti leħen li tfal Maltin u Għawċin. Waqt it-tnedija l-kirurgu pedjatra Chris Fern ikkummenta dwar in-nuqqas ta' riżorsi f'dan il-qasam. Semma kif kull social worker qed jieħu ħsieb it-triplu tal-każijiet li suppost jassisti. Celebrities for Kids għandha lan li tqajjem kuxjenza soċjali permezz ta' personalitajiet involuti fil-mezzi tax-xandir. Celebrity for Kids, it-tfal. L-importanza ta' tfal li m'għandhomx vot, m'għandhomx kultant parlament tagħhom, m'għandhomx fejn jkun jistgħu jsemgħu leħinhom, allura hemm bżonn li jkun hemm nies bħalna li ngħinuhom. Dan huwa sforz kollettiv biex kull min jista' jgħin, speċjalment in-nies tal-medja, għax il-medja għandha ripple effect. Ġieri meta bniedem jgħid xi ħaġa fuq stazzjon ta' televiżjoni, xi darba jew oħra se jinstema' minn għandu jinstema'. Ma jonqosx ukoll personalitajiet mix-xena sportiva. Għaqdiet bħal dawn għalija huma qatt ma jista' jkollok biżżejjed għax it-tfal kif kulħadd jafu mal-futur. Allura kull ħaġa li hemm biex tgħinhom jiena nagħlaq għajnejja u tkun xi tkun u dejjem nidħol ngħid. Statistika turi li kuljum tliet tfal iweġġew serjament, għalhekk l-ewwel kampanja edukattiva tal-għaqda se tkun immirata lejn il-prevenzjoni tal-inċidenti. L-għaqda tħeġġeġ professjonisti u studenti biex jingħaqdu fi ħdana bil-għan li ssir aktar riċerka dwar il-bżonnijiet tat-tfal fost l-oħrajn fuq l-abbuż tal-minorenni.